Appell lil kumpaniji kummerċjali biex jgħinu lil Moviment Hospice fil-missjoni tiegħu li jipprovdi u jippromovi għadd ta' servizzi ta' kura paljattiva, partikolarment fil-proġett St. Michael Hospice li se jkun iddedikat kompletament għal kura paljattiva komprensiva. B'dan il-ħsieb it-tmexxija tal-Grupp Farsens se tkun qed tagħti donazzjoni ta' 115,000 euro fuq 3 snin bejn din is-sena u l-2021. B'din id-donazzjoni mill-Fondazzjoni Farsens, Farrugia Investments u Malti Gas Limited, il-kumpanija trid tappoġġja lil hospice biex titħabbar il-ħidma notevoli għal benefiċċju tas-soċjetà Maltija għal iċ-Chairman Louis Farrugia. Id-donazzjoni kienet ippreżentata lil Marija Gatt, Chairperson tal-Moviment Hospice, li fakret fis-servizzi b'xejn li jipprovdu u għalhekk, grazzi għal ġenerożità tal-individwu tal-kumpaniji, ikomplu jinqdew dawk l-aktar fil-bżonn. Permezz ta' dawn id-donazzjonijiet qed issir l-appell lil aktar kumpaniji biex jgħinu lil Moviment Hospice f'dan il-proġett f'Santa Venera li qabel kien magħruf bħala l-Istitut Adelajcini. F'dan il-każ il-fondi se jkunu qed jintużaw għall-bini u tlessija tal-faċilitajiet ta' ħċina u kamra tal-ikel għall-inpatients. Il-kumpless se jkun fih inpatient care unit li opera id fit ma' servizzi l-oħra ħalli l-kura tkun waħda aktar holistika. Is-servizzi ta' terapija se jiżdiedu fosthom ukoll b'numru ta' kliniċi għall-outpatients.